Wara li Alex Borg ħabbar li jrid isir kap nazzjonalista, il-midja soċjali xelet b'kummenti minn nies viċin Adrian Delija li deskrivew lid-deputat Awġi bħala traditur. Fost dawk li tkellmu pubblikament kien hemm Emanuel J. Gallia, il-kunjatu ta' Delija, li deskriva lil Borg bħala wieħed li jagħti d-daqqiet ta' sikkina f'dar ħaddieħor. Oħrajn qalu li Alex Borg kien ta' kelma lil Delija li jekk dan joħroġ għall-kap u ma kienx se jikkontesta. Dan saħansitra ġie konfermat mit-Times wara li laqa li t-tnejn kellhom flukanda nhar il-ġimgħa ħarġet fil-pubbliku. Ir-rabja kontra Borg min nies ta' Delija waħda kbira. Dan kif bosta partitarji ta' Delija marru fuq Facebook esprimew ruhom bi kwotazzjonijiet li jirriflettu it-tradiment mill-filjozz tal-istess Delija wara li għamel ta' rasu u se jispiċċa jikkontesta kontrih. Fost dawn hemm il-minority leader fil-Kunsill Lokali tal-Ħamrun, Jean-Carl Aġus Ċiskaldi, li xerret il-kliem li hemm xi ħaġa ħażina fil-karattru meta tkun opportunist għax ma jifdallekx lealtà. Paul Borg, magħruf bħala partitarju kbir tal-ex kap nazzjonalista, qal li raġelu tajjeb sakemm iżomm kelmtu. Ma' One News tkellmet persuna mitħla kemm ta' Delija kif ukoll ta' Borg. Intqal li dak li seħħ se jkollu konsegwenzi kbar fuq il-Partit Nazzjonalista, speċjalment jekk Borg isir kap. Din il-persuna qaltilna li n-nies l-aktar leali ta' Delija huma wkoll l-istess nies li fl-aħħar snin appoġġjaw kemm felħu lil Alex u tawh qalbhom. Fost dawn l-istess Emanuel Gallia, missier is-sieħba ta' Delija li ddefenda lil Borg kemm il-darba ġie mżebblaħ minn Kevin Kassar. Sa dan it-tant One News ukoll bdiet tidħollu informazzjoni li wara Alex Borg aktar xem Carola Aquilina u Beppe Fenek Adami bdik deskritta bħala logħba maħmuġa ħafna. Dan kif l-estremisti ma jridux lil Delija kosta kollox u allura se jużaw lil Borg biex ikissruh imbagħad la darba Borg isir kap jaħkmuh.